F'kummenti li Times of Malta, il-Ministru Clyde Caruana konferma li se jkomplu jiżdiedu l-prezzijiet ta' diversi prodotti meta kien kwotat jgħid li qed nistennew aktar inflazzjoni iżda iż-żidiet diffiċli biex jiġu kalkulati. Naħseb għadu prematur ħafna biex wieħed jiddiskuti wkoll dwar dawn il-prezzijiet il-fejn se jmorru l-żgur fi żmien li ġej naħseb ser ikomplu ikun hemm ċertu żidiet. Minnu fin-negozju min iħaddem qed jgħid li l-ar xenarju jkun dak ta' taħlita ta' inflazzjoni u qatt fl-istess ħin u dan jista' jseħħ jekk il-kumpaniji jew l-ekonomija b'mod ġenerali jitilfu l-kompetittività minħabba differenzi kbar bejn il-pagi u l-prezzijiet. Meta fl-aħħar jiem kienet iwieġeb għad-domandi tal-ġurnalisti, il-Ministru tal-Finanzi spjega li l-prezzijiet se jkomplu jiżdiedu fix-xhur li ġejjin, iżda saħaq li għadu kmieni wisq biex wieħed ibassar eżatt kemm se tkun iż-żieda. Mistoqsi dwar jekk il-Gvern hux se jdaħħal mekkaniżmu biex jistabilizza l-prezzijiet, Clyde Caruana qal li għadu kmieni wisq biex ikun jista' jgħid. Fl-artiklu tagħhom it-Times jikkwotaw ukoll id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia li min-naħa tiegħu saħaq li m'hemmx dubju li l-prezzijiet se jkomplu jolew u stqar li l-ispejjeż tal-materja prima bażika qed jiġu trasferiti fuq il-konsumaturi meta jixtru l-prodott finali. Din hi tendenza li mistennija tkompli u tista' saħansitra tmur għall-ar fix-xhur jew fis-snin li ġejjin bħala riżultat dirett tal-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna qal id-Direttur Ġenerali tal-MEA. Farrugia ikkonferma li l-impjegati huma mħassba dwar it-tnaqqis fit-dħul disponibbli tagħhom. Joe Farrugia spjega kif bl-istess mod min iħaddem qed ikollu jieħu deċiżjonijiet qiebsa dwar jekk jassorbix l-ispiża jew inkella jgħaddiha fuq il-konsumaturi permezz ta' prezzijiet ogħla u spjega li jekk il-kumpaniji jażlu din tal-aħħar dan ikompli jkabbar l-inflazzjoni. Farrugia qal li din hija kwistjoni ta' tħassib kbir aktar u aktar jekk ir-rati tal-enerġija jiżdiedu fix-xhur li ġejjin. Mat-Times, id-Direttur Ġenerali tal-MEA saħaq li kemm min iħaddem kif ukoll ir-rappreżentanti tal-ħaddiema jeħtieġ li jkunu responsabbli fil-mod kif jitrattaw din is-sitwazzjoni u appella lill-Gvern biex jiffoka n-nefqa tiegħu fuq dawk l-aktar vulnerabbli u jassisti lil dawk il-kumpaniji jew setturi li huma l-aktar affettwati aktar milli għajnuna għal kulħadd bl-istess mod. Skont Joe Farrugia, il-priorità ewlenija għandha tkun is-salvagwardja tal-kompetittività tal-intrapriżi biex jiġi evitate it-telf tal-impjiegi.